Sena ilu laqqat il-virus tal-COVID-19. Illum jappella l-aktar attenzjoni ħalli tkompli tiġi mrażna din l-imxija. Dan huwa Remicide li propju senilu ittestja fil-pożittiv għal COVID-19 huwa kien l-10 persuna f'pajjiżna li laqqat il-virus. F'intervista ma' One News spjega kif ittestja għal dan il-virus waqt li kien f'konferenza fil-Ġermanja. Kont imsifer, kont mort tal-jumej xogħol Ġermanja. Biss wara l-ewwel ġurnata sirt l-istess ġurnata li wasalt sirt naf li il-conventional xi xmort kienet ġiet kanċellata u mbagħad biddilt il-pjanijiet u ġejt lura ġurnata qabel. Sfortunatament meta ġejt lura jew mill-ajruplan jew minn dak il-convention stess li ma seħħx alla volja kont hemmhekk fil-premises, jien ġejt lura positive ġifieri. Elenka wkoll is-sintomi li huwa ħass anke wara li ħeles mill-virus. Telefonata f'nofs il-lejl fej ċempluli mill-Health Authorities u qaluli illi kelli l-COVID-19 u mal-ewwel mort il-Mater Dei. Dak il-ħin hemmhekk daħluni fil-ward u għamilt hemmhekk isu total l-isptar 12 ġurnata. Deni u ġieħ ras qawwi ġifieri dawk kienu sintomi li żjed ibsin ħanajdu hekk, speċjalment id-deni. Biss bħala long-term effect kien hemm l-ġieħ ta' ras li tibqa' baqgħet tippersisti sa xhur wara. Meta staqsejna lil Remi dwar is-sitwazzjoni hawn Malta huwa tenna li meta mqabbel ma' pajjiżi oħra Malta rnexxilha timmitiga l-effetti negattivi tal-virus. Semma wkoll li b'differenza minn Malta, pajjiżi oħra ilhom xhur jaffaċċjaw numru kbir ta' infezzjonijiet anke jekk kellhom imposti diversi miżuri. Jien naħseb li hawn Malta għandna privilege illi sejrin in ġenerali tajjeb. Vera kien hawn dan il-soft lockdown jew eluq ta' ħwienet jew restaurants eċetera jgħidilha xi trid. Biss meta tara pajjiżi oħra fejn ilhom xhur hekk nista' jiena naħseb illi aħna qegħdin ferm aħjar. Madankollu temm jappella l-kawtela u fil-waqt li saħaq li ma nippuntawx swaba, rridu lkoll nagħmlu l-parti tagħna u nibqgħu nosservaw id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Illum il-ġurnata naħseb kulħadd jaf li 2 meter social distancing, il-maskla u affarijiet oħrajn huma affarijiet li jgħinu. Wieħed irid ikun daqsxejn viġilanti, speċta lej il-marda stess.